Il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta u dik tal-Korp tal-Pulizija naqdu flimkien għall-parata li ssir ta' kull sena fil-ġimgħa qabel il-festa ta' Jum il-Ħelsien. Dan fi Pjazza San George, il-Belt Valletta, fejn 80 mużiċist immexxija mis-Surmast Jonathan Borg u s-Surmast Anthony Kassar daqqgħu marċi u repertorji ta' diski Maltin. Il-parata ntemmet bl-innu Malti u minn hemm iż-żewġ banet imxew tul triq ir-Repubblika. Is-surmast tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta, Jonathan Borg, stqar li l-preparamenti għal Jum il-Ħelsien ilhom għaddejjin u qed isiru flimkien mal-banda tal-Korp tal-Pulizija. Il-preparamenti għad il-tip ta' parata li għamilna l-lum jibdew minn ħafna minn qabel għax iridu niftehmu fuq mużika sa ngħaddu l-ewwel speċi li x-xogħol jibda minn fuq il-mejda biex ngħidlek. Però mbagħad iridu naqdu x-xogħol flimkien b'dak li huwa marching u dawn l-affarijiet u nissinkronizzaw flimkien għax tkun ħafna nies konna madwar 80 ruħ, kultant ma jkunx faċli li naqblu eżatt flimkien. Il-parata f'San George kienet biss prova għaċ-ċerimonja f'Jum il-Ħelsien fejn iż-żewġ banet se jimxu minn Bormla sal-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu. Sa dakinhar iridu jkunu ċerti li kollox ikun 100%. Dik il-sa ikonna aktar preparamenti aħna bħala armata ġewwa l-Barracks ta' Ħalluqa li jsiru il-provi għalija flimkien mal-Gwardja tar-Runur ħalli kollha parata bħalma minna wkoll. Għal-Jum il-Ħelsien, iż-żewġ banet qed jippreparaw programm mużikali mill-aqwa biex bħal kull sena ma tqejjid tal-fjuri jindaq l-innu tal-Ħelsien.